Dan huwa ministru li qed jiġi jitnellaħ minna u mis-settur, ministru moħħu biss biex jippoppa fuq il-medja u jinjora għal kollox il-kriżi kbira li qed nafaċċaw aħna l-infermieri u l-qwiebel. Chris Fern huwa ministru li minflok lest ikellimna u jaqbad il-barri minn qrunu tipprova jbeżza u jinħebba wara l-qrati. Din kienet l-istqarrija ġenwina u mimlija emozzjoni mill-President tal-Unjen tal-Infermieri u l-Qwiebel Paul Paċi li quddiem il-Ministeru għas-Saħħa fil-Belt Valletta indirizza konferenza tal-aħbarijiet wara li l-Ministru u li l-emenija tal-Prim Ministru Robert Abela, Chris Fern, jieħu l-qorti lill-istess Union. U minflok poġġa magħhom madwar mejda biex itejb il-kundizzjonijiet ineħħilhom il-biża' fuq il-post tax-xogħol u jara kif l-aħħar mill-aħħar jistgħu jtejbu s-servizz għal ġid ukoll tal-poplu Malti u Awċi, Fern iddeċieda li jressaq lill-Union il-qorti minħabba l-azzjonijiet industrijali li qed jagħmlu l-uniku gvern Ewropew illi għattilet darba ħadan il-pass estrem. Paul Paċi insista li l-imġiba ta' Chris Fern mhux denja ta' Ministru f'pajjiż demokratiku. Le, l-pożizzjoni ta' Chris Fern dejjem kienet ta' serġi ngħidula ta' kiesa u bieret. Ara, email ma jibaċ, dejjem ngħidha u ngħidha ma nikdibx, ġifieri, cool and relaxed, laqwa jidher fuq il-medja fuq affarijiet oħra, television kuljum xi filmat differenti kif jidher mal-mida, imma meta tasal min irid jaħdem minn ġewwa minnu batut, min għandu bżonn l-għajnuna tiegħu, min għandu bżonn l-għajnuna ta' leadership ta' tmexxija ta' Ministru, il-vera l-crux hemmhekk zero. Public image u public imagery hija qawwija mmess, kull ċans li morru fuq television hekk kan ixxufitu skorfina ġo Mater Dei, imma mbagħad meta jkollok problemi li hu stess qatt ma jipprovi jidħol fihom u biex tkun ma jidhirx fihom laqas email ma jibgħat ma jwieġeb ħaseb warka min tiklaqa. U ansista li minflok jagħti widen lil professjonisti li għajxu din ir-realtà ta' kuljum għażel illi ma jagħtix każ il-protesti u l-appelli ġenwini. Minflok spiċċa jeskala s-sitwazzjoni bil-qorti issa trid tiddeċiedi jekk żewġ infermieri jistgħux jagħmlu xogħol ta' 6 persuni wara li fl-aħħar sena biss telqu mis-settur aktar minn 400 ħaddiem. Ikkalkulejna raffritel u 460 infermier mill-sptarijiet differenti ġo Malta Għawdex. Di għalihom ma nkwetathom xejn u bqajna business as usual. Tantu hekk issa li s-servizzi parti mid-direttivi kienet il-fatt li hemm ċertu swal issa waqajna bla infermier, dal-imsiken infermier jew tejn li fadal ma jistgħux jieħdu ħsieb 30-40 marit l-iktar fir-residenti ta' San Vinċenz. Id-direttivi ma kinux indirizzati l-iktar għal Mater Dei, l-iktar fl-iktar postijiet tal-anzjani. Fejn hemmhekk id-disċiplini u l-affarijiet qed jiġu ta' kuljum fosthom anke Mount Carmen. Mela, flok rajna kif ħan nipproteġuhom, anzi missu kien il-management li jaf li għandu ġiex min ġis sodu aw ġiex infermiera, hija ħaġa li l-infermier mhux ikkalkulat. Mela, waqt il-konsulent biex jara n-nies bl-appuntament sewwa jagħmel, aħna jekk għandek infermier wieħed imma għandek għaxar sodod vojta, iqpa' daħħallu, iqpa' tieħ. Iqpaqlalu, mux għalek jitilqu n-nurses. Il-nurses jitilqu minn stress u burnout. U għatkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni ta' showers tal-pazjenti fl-isptar Mater Dei, mobile toilets konvertiti f'showers impoġġija fost oħrajn fil-kantin tal-impjegati fil-librerija u dim il-kappella u dim il-lecture rooms. Paul Paċi insista li l-infermieri u l-qwiebel ma jridu l-ebda mirakli iżda kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar sabiex fl-aħħar mill-aħħar jibbenefikaw minnhom iċ-ċittadini Maltin u Awċin. Jintużaw biex jisawtu l-inna, biex ma jkunx hemm interess intejbu l-affarijiet għan-nurses fis-swal biex inkomplu naħdmu mal-marit. All right, u Ministru jiġi jitnellaħ. Francisco Catania, Net News.